Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz ta' San Anton tħabbar li l-ballu tal-qamar ta' Wissu se jsir fil-21 ta' Wissu, propju lejliet il-qamar kwinta. Dan se jkun it-tieni ballu waqt pandemija. Iċ-ċermen tal-Kumitat tal-Organizzaturi tal-Ballu, il-Marki Daniel De Petri Testaferrata, stqar kif din is-sena l-avveniment se jsir f'data differenti minn tas-soltu. Din xorta hija sinifikanti, hekk kif se jkun lejliet il-qamar kwinta li fil-ħamsinijiet kien jintuża biex idawwal il-Palazz tal-Verdala. Għallu kolli l-organizzaturi se jieħdu kull miżura neċessarja sabiex tiġi salvagwardjata s-saħħa ta' kull min jattendi. L-iżjed miżuri bażiċi huma l-ilbis tal-maskri, il-fatt li l-imwejjed irid ikunu ta' 6 u mhux ta' iżjed minn 6 ħlief għal ċerti eċċezzjonijiet, il-fatt illi jekk ikun hemm iżjed minn 200 parteċipant, u aħna l-200 parteċipanti jeskludu l-istaff sewwa, mela jekk ikun hemm iżjed minn 200 parteċipant, allura rid ikollok iktar minn intrata waħda, iktar minn exit waħda, iktar minn faċilitajiet waħda. Il-President ta' Malta George Vella stqar kif minkejja l-pandemija, il-Malta Community Chest Fund xorta waħda għandha bżonn injezzjoni regolari ta' donazzjonijiet. Għallu kolli għall-benefiċċju tas-saħħa mentali tal-Maltin u l-Awġin, hemm bżonn li ħajjitna jkollha ħiel ta' normalità. Ma żewx inċekknu li hemm ftit tal-marka fuq il-ħajja is-sistema mentali, is-saħħa mentali ta' pajjiżna. Meta qed ngħid imorru ras għall-ħajja soċjali normali, mhux qed ngħid li aħna ħanneħħu kollox u mmorru għan-normal, però bil-mod il-mod irridu nerġgħu nibdew ngħixu ħajjitna. Ma nistgħux nibqgħu magħluqin meta ċirkostanzi u regolamenti ta' saħħa jippermettulek. Kull min jixtieq jattendi dan l-avveniment għandu jżur is-sit augustmoonball.com u jeħtieġ li jkollu ċertifikat tal-vaċċin jew test negattiv għal COVID-19.